Mek għadkom kem segwejtu il-video illi ġi l-lonċat il-ġimgħa li għaddiet Snow Glow propju. Zgur indunajtu illi magħna jien għadet Kristina kif int l-ewwel ħaġa. Ninsab tajba grazzi. Tajba kif jien nixxielek dik il-vuċi sabiħa, koreografija. Vera tkun tidher li qed tieħu gost. Hija ħafna. Kun għadna gost ħafna. X'għandek il-package kollu inti wara xi. Grazzi. Ma nitkellmu daqsxejn dwar oġbitni l-idea tiegħek illi irbatt il-lunċ ta' dan il-video flimkien mal-birthday tiegħek. Wiexek, għajdilna kif diddi l-idea? Ovvjament kellu music video u konna bdejna naħdmu fuq song minn Jannar. Mbagħad kellna music video u ila kienet l-idejek għandi isa li nagħmel lunch kbira biex tkun isa l-ewwel waħda tiegħi. U xtaqt li ssir speċi ta' party. Oh, like what better time to do it than your birthday? Waxa, għalġira minn ta' xaħtar kelmeza, vera, kollox minn kif żenz tajjeb. Mela, l-ideja bdiet kienet it-tajd li l-mamma tiegħek unselmula qiegħda magħna. Hawnhekk ukoll il-Klawdja u l-oħtok u fakkar nix isim oħtok, dejjem ninsa x'isimha. Karla. Karla, nsellmu l-Karla minn hawnhekk. Ukoll inti xtaqt song illi hija beled, pop song u ftit retro, iddiskutejta ma' Ciprien, Kassar, kif ukoll mal-Muxu. Illi mhux l-ewwel darba li ħidimt magħhom inti. Ġer eżatt allura. Għaxina kif probabbli tafu ħafna minnkom, inħobb ħafna stili differenti. U wara li rbaħt il-Junior Eurovision ta' Malta kelli song No More Tears u kienet bdiet beled u mbagħad issa tal-pop. U issa biex ngħidu bil-Malti ġabet lil-lak. U mbagħad tkellem ta' ma' Ciprien, u Ciprien dak jaf niqsu minn barra ġewwa. U pretty much fehmni u mbagħad bdejna naħdmu fuq song. U mbagħad il-proġess kompla minn hemm. Issa kellek tim kbir mhux ħażin. Fil-fatt semmejtuli li dan il-video wkoll ġi mill-production tiegħu mill-Wi, Angel House, Dwayne Laws, għandek Charles Sahar kien il-camera person. Ġifieri trid taqgħod it-tim ukoll kif irnexxiele? Nara t-organizza u għajtejna għil-mama. Ovvjament, konna minna meeting menġi. Nishtiq nirringrazzja minna għal tal-li għamlet xogħol spektakuler. Ovvjament, dak mbagħad inħalli naqra l-mami biex għalissa ma jkollix dik it-tip ta' responsabilità. Jiena l-kant f'idejja u koreografi f'idejna Southville, nishtiq nirringrazzja ma kollu minna għal tal-li kienu hemmhekk. Aħna dal-waqt ukoll ħankunu nerġgħu rridu nażlu l-kantanti jew il-kantanta li hemm għaxa finalisti għal Junior Eurovision. Fil-fatt fit-30 ta' dan ix-xahar meta jkollna aħna l-aħħar programm ħajkunu magħna kollha l-10 li huma. X'memorjiż bih fis-sens u għadek in kontekst ma' xi waħda mill-kantanti jew xi kantant? Ovvjament fil-Malta Junior Eurovision Song Contest kelli t-taffina miegħi u konna speċi a friendly team. Mbagħad meta ħriġna speċi mhux ħriġna insomma irbaħtija fajna Malta u għamilniek. Imma li hija tiġi ovvjament atmosfera differenti ħafna. Isu l-istejġ vera kien differenti, kont ili nħossem jien f'dar il-Mediterran imma kont qatt marit hekk. U għamilna ħafna ħbieb u flaxijiet dejjem konna nqogħdu ntaqgħu nittajta. Bla ma trid u ġġejju. Qatt li l-iktar waħda kienet ta' George ta' Cyprus. Eżatt. Sabiħ li tibqgħu tikbru flimkien x'ħad tiltaqgħu żgur f'xi festival żohra. Semmejt ukoll li din is-sena għandek 8 pajjiżi oħra fejn inti teżżur. Jiġifieri apparti ġieli guest, ġieli kompetizzjoni. Hekk eċċitanti l-istorja li għal. Għax jien ovvjament is-sajf inżomma bħala l-break tiegħi peress li disa' xi l-oħrajn li nkunu l-iskola. Allura inħobb insiever. Okej. Mela fost pajjiżi tajjeb li nsemmu għandek l-Italja, l-Albanija, l-Lituania, Praga, Slovenja, Serbja, Ġermanja u l-Renju Unit. Ġifieri għandek dawra mhux ħażin. Qed ngħidha lik bħalissajn. Ġina vera nħobb insiever. Kristina, ċaġa speċjali li mill-ol darba li kont tiltqajt miegħek qatt li li inti tkanta bit noħx il-lingwa. Iva. U titkellem ukoll allura? Le. Sissa Taljan wasalt kważi. Okej. Imma l-oħrajn. Ma tkun lingwa wara, li tkun tafx qed tkanta fis-sens. Le, tkun tafx qed tkanta, imma biex titkellem fluently inti tiġi diffiċli ħafna. Imma mija fil-qoddim ma ċek. Le, nixtieq, hemm xi lingwa partikolari. Eħe, nażbuk ħafna lingwa. Mela, ħammur daqsxejn, intu kol ġejt l-ewwel mill-Ewropa.
طيب جيفيري من لاخر سنه جيفيري عندك لاخر سنه تاع ليزاميت تاع الفوتشي ترينيتي كوليدج اوف لندن كيف حسيتك دان الريزلتات استنيتو في السنس كيكون هافنا ستودنتي يعملوا في دقه واحده في ليزاميت هافنا يعني اوفيامنت ما كنت نستني اش جريد 8 على لا سنه و like rari bish jib distinction other bkon jaya niftakar asman in sial al-jurna fa kon jaya min jir skola ma tan jis nikon tapi bat niftakar kina template Rachel Fabry u alat lil mami li kon jib distinction u li lil mami ma qat li jay ma bat kelmitni U t-twerza, għala għajza, għatrajta, għatrajta n-numan n-sirx ġifiri sal-lum. U ovvjament, entering an exam takes up responsibility. U vera kont ferħana mbagħad morna distinction concert fejn vera ħadd gost ukoll. Eżatt, eżatt. Ħafna mit-tfal, aħna Malta għandna ħafna kantanti bravi u hekk, però mbagħad meta għandek pereżempju inti li rappreżentajt lil pajjiżna fil-Junior Eurovision, ħadkun l-idoli tagħhom jiġifieri ikun hemm min anke forsi jitħajjar jagħmel xarnokli bħalek. Jew l-istil ta' ħwejjeġ inna għex taħseb imma jiġulek, inna jiġu jsaqsuk xi affarijietek. Jieħdu parire minn għandek pereżempju. Ġieli. Ġieli, u nispiċċaw. Imma jiena like for me it's better to be yourself mhux tipprova tikkopja li xaħad ieħor. You have your own style and you be original. Ekku, il-fej qed ħares issa l qudiem naf li għadek żgħira, ġi 14-il sena, imma ġa I can tell li ġa ippjanajtu qiegħda focus x'tixtieq tagħmel. Suppost l-aħħar ta' dan is-sena suppost ħanoħroġ album mamur minn kompożituri barranin. Għandi xewqa li xi darba nikteb song u nkanta lill-papa. Ovvjament nibqa'. Tipper ixxur kellek sem ukoll fil-kidba tal-kanzunetta ġifieri għaliex le mhix ħaġa kbira tikkonċentra fuqha għal xejn. Nistenna matura fil-vuċi ovvjament. Immatura, bil-mod ovvjament dejjem kollox bil-mod il-mod. Grazzi għal mama. Ekku, jekk hemm xi nies oħra tixtieq li tirringrazza għaliex kull persuna li jkollha suċċess sabiħ li tapprezza dawk in-nies li jkun hemm madwarha, vera? Ġew il-mama number one. Iva. Għalpa mbagħad. Nistgħu nirringrazzja ovvjament lil dawk il-familja kbira kbira tiegħi li dejjem tistapportjani u dejjem kienet warajja. Nixtieq nirringrazzja lil sħabi kollha li kienu miegħi imma din l-esperjenza. Is-South Ville Dancers rridu nirringrazzjaw. Dawk dawk qed niġejja lihom. Żewwina miegħek. Nixtieq nirringrazzja lil South Ville Dancers tal-koreografija, tal-paċenzja, tal-li daħlu l-sibtijiet fil-ħodu, tal-li kienu miegħi fil-Eurovision kif ukoll fil-lunch. Kristina, aħna hawnhekk għandna dan ħin rid nara kif nagħmel biex nistiednak fil-programm. Awguri se jkollok ukoll mistiedna fil-Junior Eurovision, ovvjament Malta, għax ħana naraw dan, u hawnhekk minn hawnhekk flimkien miegħek ningħad biex nawguraw lil dawk l-10 kantanti finalisti li darwaqt ħan niltaqgħu magħhom anke fis-skjetti kif ukoll fil-programm 23. Awguri sabiħa. Grazzi. Ok, proset. Mela, ftit reklami u minn hawn niftieħor Maria Blanco flimkien ma' Dimitri Hitchkanov. Ibqgħu hemm.